F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tat-tajba minn ftit ieħor ser jibda l-ewwel prime time ta' din il-ġimgħa ħaniftaħ il-ġimgħa ma' personaġġ li b'mod personali għandi ammirazzjoni kbira lih. Illejla ser nospita lill-awtur Trevor Zara. Trevor il-kitbiet tiegħu u l-istejjer tiegħu saħħru n-nazzjon, saħħru ġenerazzjonijiet differenti u mhux lilna l-Maltin biss għax fil-fatt il-kotba ta' Trevor ġew ippubblikati b'lingwi differenti. Trevor għex it-tfulija tiegħu iż-żejtun u għandu memorji sbieħu ċari tan-nanna tiegħu tirrakkuntalu l-istejjer. Jemmen li l-passjoni tiegħu għall-kotba u għall-kitba u għall-rakkonti ġiet grazzi għan-nanna. Niltaqgħu ma' Trevor minn hawn ftit ieħor għax Prime Time jibda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Sterimar, nifsa ħjar, ħajja ħjar. St. Thomas Hospital. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal Prime Time l-ewwel Prime Time ta' din il-ġimgħa qegħdin ngħixu l-aħħar jumej tax-xahar ta' frar bla dubju dis-sena nistgħu ngħidu li l-iktar xahar li tagħna xita kien ix-xahar ta' frar. Iva veru li għadu t-tieni xahar, però bla dubju li dax-xahar kien wieħed mill-iktar li qatt kellna xita. Wasal il-ħin biex illaqgħakom mal-mistieden tiegħi l-lejla. Fil-fatt ippubblika l fuq minn 130 ktieb, ir-rakkonti u l-istejjer tiegħu tista' taqrom bil-Malti, bl-Ingliż, bil-Franċiż u r-Russu fost l-oħrajn. Nilqa' miegħi lil Trevor Zara. Kif int? Sera tat-tajba. Grazzi tal-ċettajt l-istedina. Grazzi tal-istedina. Tista' takkomoda ruħek. Jiena ħanuħu posti biex insegwu tradizzjoni ta' Prime Time. Li hija li nirreġistra l-mistidna tiegħi. Trevor, kolli bżonn ftit dettalji jiena biex nirreġistraka. Isem ikun jom? Naħseb Trevor Zara jidirni. Taħseb? Trevor Zara, data ta' twelid? Mhux xi 200 sen ilu tajs. Le, kemm ilek 16 ta' Deċembru 47. 47, ġifieri inti għalaqt Deċembru li għadda 75 sena. 75. Trevor, x'inhu s-sigriet biex ta' 75 sena teqpa' hekk? Ma nar l-ebda sigriet assolutament. Le? L-uniku ħaġa illi jiena dejjem għaddej naħdem. Naħdem mhux manwalment għax manwalment ma nagħmel xejn. Imma li naħseb u nipprova nikkrea xi ħaġa, naħseb moħħi dejjem itektek b'xi ħaġa. Li żomm ruħek attiv. Importanti dik naħseb jiena. Fejn inti mwieled, Trev? Iż-żejtun. Imwieled iż-żejtun. Għandi pjaċir ngħid. Residenti. Witilajn, Marsa Skala. Witilajn. Professjoni. Kont għallim. Imma llum issa li irtirat 20 sena. U allura llum fuq il-kidba biss. Ħaniħdok lura fiż-żejtun ta' tfulitek. Nassumi li kien differenti kompletament miż-żejtun tal-lum. Kif tiftakar? Bħalma kien dejjem. Fit-tfulit iż-żejtun l-iktar ħaġa li niftakar u baqgħet msamra ġo moħħija in-nuqqas kbir ta' traffiku. Karozzi ftit li xejn kien hemm. Kulħadd jilgħab il-ballun barra. Nħobb ngħidha din wara l-ħin tal-iskola, nispiċċaw l-iskola fl-erba' dik il-ħabta konna, il-primarja qed ngħid. Wara l-ħin tal-iskola it-traqat mimlin tfal. Playgrounds ma kenniex, kienu ma bdewx il-playing field ġifieri bil-bandli u da, ma kienx hemm minn dawn. Dak bdew ftit iktar tard. Qed nitkellem fuq iż-żejtun tal-ħamsinijiet jinsewwa. It-traqat kollha mimlin tfal, karozzi m'hemmx, periklu m'hemmx. Para minn hekk, ħaġa oħra iż-żejtun kien iktar imdawwar bil-kampanja. Kien hemm ovvjament inqas bini, hux vera? Inqas bini, ġifieri llum iż-żejtun nistgħu ngħidu għaqad pereżempju ma ħalaxaq. Mhux hekk tas kemm fetaħ? Biex ma ngħidx ukoll ma witilajn eċetera. Imma dik il-ħabta kien imdawwar kollu bil-kampanja. Insomma, it-tifkiet tiegħi jien taż-żejtun jirriflettu ħafna wkoll fil-kidbiet tiegħi. Inti kont qatta ħafna ħin man-nanna iż-żejtun. Ukoll iva hekk hu. In-nanna kienet tgħix mat-tija kif kienet? Għax it-tija kienet it-tifla tagħha xebba u baqgħet magħha sa ma mietet. Issa, il-fatt li jiena kont nqatta ħafna ħant in-nanna, ir-raġuni kienet din illi semmejt il-primarja l-ewwel. Fis-skola primarja kien ikollna break ta' satejn. U dak il-break kulħadd jitlaq lejn id-dar. Imma jiena ommi kienu joqgħdu xejn il-bot mill-iskola. Għal kont nippreferu noqgħod in-nanna li kienet id-dar tagħha fit-triq tal-iskola. In-nanna u t-tija. U f'dawk is-satejn swew li jiena
li sirt nħobb il-letteratura. Għax in-nanna u t-sija t-nejn kienu jafu ħafna stejjer u pożiji bl-amment u leġendi u dem nisma' u r-rakkonta tal-familja. L-iktar li affaxxinawni dawk kienu aktar kważi mill-istejjer, in-nanna toqgħod tgħidli fuq in-nanniet tagħha. Allora, ovvjament, għal kemm kont mur lura fil-ġenerazzjoni. Qed immorru l-bot, jifri nanna dik ħabta kellha ma' 80 sena. Qed titkellmu fil-ħamsinijiet din. Issa qed tkellimni fuq in-nanniet tagħha. Ġifieri rġajna morna s-seklu ta' U qabel. żgur kemm morna l-bot. Fil-fatt meta ktibt l-praspar ta' Kunċetto Marinton, kienu ispirati minn dal-ambjent. Mill-ambjent li nanna kienet tajli fuq il-familja tagħha. Wieħed mill-iktar kodba umoristiċi, wieħed mill-iktar kodba li qabbadni nostalġija għax niftakar sjuf sħaħ fit-tfuliti, naqrah dak il-ktieb u vera kien idaħħaqni l-affarijiet u l-praspar. Dak meta ktibtu kont l-iskola għaddina, kont jifieri Form 4. Dak huwa l-ewwel ktieb tiegħek. L-ewwel li ktibt, mhux l-ewwel li pubblikajt. Imma l-ewwel li ktibt għax qed ktibtu dak kont xi 14 sena kelli xi ħaġa hekk. Jekk nitkellmu fuq il-kodba tfal Treva, għandek serje ta' kodba vera Halloween li ktibtom fi żmien Covid. U dik is-serje ta' kodba tikteb tirrakkonta inti li tikteb u titħaq. Ħadd ma jista' jitħaq, ħadd ma jista' dawk hemm 6-4 kodba, kif qatt inti l-aħħar wieħed ktibtu fi żmien li Covid, fil-fatt jismu ħadd ma jista' jisoljatas fil-pubbliku. Dawk kodba illi kif qatt inti nikteb u noxajn u niktibhom għax għalkemm inti tkun ippjanajthom. Jiena kun ippjanajtu kollu, nafx se ngħid. Imma mbagħad ċerti modi kif tgħidhom dak joħroġ dak il-ħin. Ikun hemm dik li ċerta spontanjetà. U veru niftakar niktab u nidħak il niktubhom dawk ġifieri. Baroness is a low-in-fat, lactose-free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurized milk. Keeping you healthy, Baroness. Trevor, il-kodba ta' tfal tiegħek inti ma tkunx responsabbli biss mill-rakkont, mill-kidba, però tkun responsabbli wkoll mill-illustrazzjonijiet tagħhom. Ekku iva. Kuriżità personali. Kif taħdem? Tikteb l-istorja mbagħad l-illustrazzjonijiet? Jiddependi. Ara, fil-kodba ta' tfal iż-żgħar dawk li nsoħlhom picture books, jiġifieri dawk li jkunu kollhom ftit kliem. U l-istorja qed irrakkuntanti iktar kważi bl-istampa milli bil-kelma għat-tfal iż-żgħar net. Dawk flimkien, waqt qed nippjana l-istorja, nippjana l-kidba tal-istorja, is-suġġett tal-istorja, nippjana wkoll l-illustrazzjonijiet. Fil-fatt nagħmel l-sketches dak il-ħin u ġil nimmodifika l-kliem skont l-sketch jew viċeversa. Imma fl-istejjer ta' tfal kbar, 10 snin, 12 sena, hemmhekk l-ewwel l-istorja u mbagħad l-illustrazzjoni tiġi wara. U nara wkoll xi stil ħantija. Ara għaliex, jekk għandi ktieb illi pereżempju qed jitkellem fuq stil antik. Pereżempju, qed niftakar Ħolm tal-Miliet, pereżempju. Dak għamiltu stil illi mur daqsxejn lura, ħdimthom bil-pinna, b'ħafna cross-hatching, b'ħafna daqqiġġo fihom biex jissumulaw kemm jista' jkun l-istil anke tal-epoka tal-ktieb. Kif kollok tfal żgħar oħra mbagħad tibda l-istil kompletament. Qed nitkellmu fuq il-Miliet, Trevor, jew wasal li għall-widnejja x'kienu qegħdin hawnhekk li qed taħdem fuq proġett interessanti ma' din New Victorians. Illa huwa waslit lek diġà. Waslit li għax il-ġimgħa l-oħra kienu qegħdin bil-qedawek jew 15 ilu kienu qegħdin bil-qedawnek u kienu vera eċċitati li ġejjin jiltaqgħu miegħek għax ovvjament bħal kulħadd u bħal kulħadd tal-ġenerazzjoni tiegħek kbirna bl-istejjer tiegħek, Trev. Ngħidlek il-verità tant għadu fil-bidu tiegħu dal-proġett li x'se jsir eżattament għad naqqas naf. Imma naf li qed naħdmu fuq ħaġa flimkien jibda jkollna l-laqgħat u l-proġett jibda jikber bil-mod imbagħad. Trev, meta tkellimna fil-passat, wieħed mill-kummenti li l-aktar laqtuni lili qed li bħala awtur għandek ir-responsabilità li l-arrej jibda jafdak. Iva, għalkemm inti qed tikteb il-fiction, jien nemmen li fiction ma' xejn. Għax kollox huwa bbażat fuq ir-realtà. Fuq ir-realtà. Jiena qed nikteb fuq ħajti. Mibdula, modifikata, u jew fuq ħajjet nies oħra li naf. Ġifri fiction ma' xejn. Però apparti minnek, meta inti qed tikteb storja, il-qarir tidħol fid-dinja tiegħek u jemmen dak li qed tgħidlu. Ara tagħmel riċerka tajba inti, id-dati li qed inti tivvinta irdu jkun jaqblu flimkien, irdu jkunu jigsaw puzzle. Għax il-qarrej jissabeħ tew li hu jħossu mitluf. Issa kien taqbatlu idu u ħadtu passiġġata u qed jafdak. U anke kaddej minn modija imħarb ta' mwera qed jafdak għax qed iżommlu idu. Jiena qalu li ġieli jkollok iktar noti mill paġni ta' pubblikazzjoni. Ġieli jkollok hekk iva. Ma speċjali fir-riċerka. Għax inti qed tirriċerka biċċa xogħol, ir-riċerka
tagħmel daqshekk u tuża minnha daqshekk, tifhem. Imma trid tkun hemm biex inti tkun fuq l-isfond tiegħek dik ir-riċerka. Jien nemmen ħafna, issa kull kittib għandu l-istil tiegħu ta' mhux li qed ngħid jien bil-forsi mod kif jikteb. Ġifieri mhux qed ngħid xi ħaġa regola, l-istil tiegħi. Jien iħobb ikollu kollox ippjanat. Ħalli bad invarja minnu, imma l-pjan irridu hemm. Ħamorru għal waqfa żgħira ta' riklami u kif niġu lura nixtieqek tkellimni ftit u tgħid li ftit x'inhi l-opinjoni tiegħek fuq il-ġenerazzjoni l-ġdida, x'inhi r-relazzjoni tagħhom mal-kodba u fuq kollox kif ir-relazzjoni tagħhom mal-kodba nistgħu ntejbuha. Paul Mac. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste, and variety. If it's cheese, it's Fior di Vita. Best Deal Properties. Min idejn l-artiġana imnaqxa, imsawra b'materji ġentili lejn din l-art tagħna, bl-akbar attenzjoni, bimħabba, passjoni, bajna r-reqqa u l-perfezzjoni. Ideali u mamula biex ninżamm għal dejjem, hekk maħluqa Maltija, pura, innemnem. Nemnem, xem artiġanali mamula bimħabba. When you were choosing your new fittings, you probably weren't thinking of the times you were rushing to work. The time you felt loved and couldn't get enough of it. And when you just needed to quench your thirst. Experience life with Bridgepoint. United Colors of Benetton. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal prime time f'taħt il-ġimgħa ma' personaġġ li b'mod personali għandi ammirazzjoni kbira leh miegħi għandi lil Trevor Zara l-istejjer ta' Trevor dawk li huma tal-ġenerazzjoni tiegħi u anke forsi naqra ikbar kbirna bihom aħna. Trevor, ovvjament l-istejjer tiegħek ir-rakkonti tiegħek tista' taqrom mhux bil-Malti biss, tista' taqrom bl-Ingliż. Ix-xogħol tiegħek ġie tradott tar-Russu u għandi ktieb għan-Norveġiż ukoll. U għan-Norveġiż ukoll. Trevor, inti b'mod kontinwu tiltaqa' mal-ġenerazzjoni l-ġdida sabiex ovvjament tippromovi l-qari, hekk kif tirrakkonta r-relazzjoni tal-ġenerazzjoni l-ġdida Maltija mal-kodba? Disgrazzjatament ikollna nammettu li l-qari qed jonqos. Issa ir-raġuni tista' tkun ħafna, ma nistgħux inpoġġu subajna ngħidu minħabba fek jew hekk, hija komplessa. Naf li t-tfal tal-lum u żgħażagħ għandhom ħafna distrazzjonijiet. Waqt li aħna fi żmienna kol ma kellna l-ktieb biss. Tinsi xina trabbejt fi żmien qas kellna televiżjoni ġifieri. Televiżjoni daħal meta jien kont għandi tifel, ġifieri kont għandi kważi fl-adolescenza tiegħi daħal. Ġifieri aħna kellna l-ktieb biss kważi. Illum naf li għandhom ħafna affarijiet oħrajn. Però xorta l-ktieb jibqa' għandu sem importanti. U għalhekk kiena nemmen ħafna illi tkun tajnuna kbira jekk nipproġettaw il-qari bħala dak il-sors ta' divertiment u mhux ta' talim. Se jgħalmek il-ktieb ta' imma l-ewwel irid gost. Il-pjaċir l-ewwel, għax ma jtikx pjaċir, ma titgħallem xejn għax ma jinteressakx. Allora jien anke fl-iskel meta mmur fl-iskel inkellem tfal u anke għalliema u ġenitur ngħidulhom aħna naqraw biex nieħdu gost qabel kollox. L-affarijiet l-oħrajn jiġu wara. U taqbel miegħi jekk ngħid li l-eżempju jkaxkar? Bla dubju. Jiena drajtu nħobb il-qari semmejt in-nanna u r-rizzija l-ewwel imma ta' min insemmi wkoll li missieri bil-ktib fidu il-ħin kollu, ħuti, kollu jaqraw kienu, il-ktib għalina kien ħaj. Il-ktib ma kienx dekorazzjoni, kif niddekoraw b'vażed bil-fjuri jew bi-statwetta, il-ktib huwa ħaj. Tużaħ, taqra. U niddiskutuh, u nitkellmu fuqu. Bħal niddiskutu llum jien naf film. Qed tifhem? Jew serje. Jew serje, jew jien naf il-Eurovision, ġifieri niddiskutuhom dawn, konna ktib niddiskutuh. U għalhekk ngħid kull meta jiena jkun hemm xi ġenituri jgħiduli għax it-tifel tiegħi t-tifla ma taqrax, ngħidulhom inti taqra,
Għax il-ktieb irid ikun ħaj. U dak l-importanti, l-ktieb irid ikollu sem kbir fil-ħajja tagħna. Fadlilna l-aħħar 30 sekonda Trev, kurzita personali biex taqra inti personali tippreferi l-verżjoni klassika l-kodba tal-karti u nkella aktar modern bid-diġitali. Ara biex nagħmel riċerka, llum ovvjament nuża l-internet, il-mobile, il-tablet, etc. Ma biex naqra l-pjaċir kif semmejt, irrid il-ktieb. Irrid inxomm il-karta, irrid inħoss il-karta f'idejja, irrid nara dawk il-paġni ta' qabel tal-ktieb sakemm iddaħħluni fl-istorja, isni dħalt fl-intrata ta' dar u mbagħad bqajt mix il-ġewwa. Jiena bqajt minn dawk il-boloħ li nħobb inxomm ir-reħa tal-linka tal-ktieb. U iktar ma titarra il-ktieb iktar ma jkun użat, iktar nħu gost għax nibda ovvjament nirrealizza. Preċiżament. Għaddejt ħafna esperjenzi ma dak il-ktieb. Meta jġibuli xi ktieb it-tfal biex niffirmalhom u darba kien hemm każ fejn tifla ġiet qalt li u naqa' marraq dal-ktieb għatta daw l-isba' ktieb li rajt. Għax la tarraq ifisser nispera li mhux xi ħadd gara ħarras xi ħadd. Nispera li tarraq blues u hekk għandhom ikunu l-kodba. Trevor, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi, per fuq kollox grazzi ta' kemm tispirana u tajtna divertiment u emozzjonijiet bil-kitbit tiegħek. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi illejla. Grazzi għal Kuċinadoro ħanieħdu ħsieb li nottoppjawlek il-pentri tiegħek sabiex ovvjament meta tixtieq inti tkun tista' tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek għal dik it-toma perfetta. Naf li l-ġurnata tiegħek tkun impenjattiva immens u għalhekk grazzi għal Berokka għalik għandna numru ta' vitamini, kif ukoll grazzi għal Yogiti għalik għandna selezzjoni ta' tejjiet naturali f'dan iż-żmien tas-sena m'hemm xejn isbaħ milli talaq il-ġurnata b'naqra te. Grazzi għal Sera Bajjada u Sky Spirit Fitness Lounge għalik għandna ktieb bil-fuq minn 40 riċetta differenti kollha kemm huma vera tajbin u apparti mill-huma tajbin fit-toma tajbin ukoll ħafna għas-saħħa. Grazzi ħafna Trevor u l-kumplament tas-sera tat-tajba. Grazzi lilek u lit-telespettaturi kollha. Grazzi. Lilkom telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li għażiltu li tibdew is-serata tal-lejla miegħi u iktar grazzi tal-li bdejtu l-ġimgħa miegħi. Infakkarkom li bħallum ta' kull nhar ta' tnejn ikollna kompetizzjoni ġdida flimkien ma' Teljen biċ-ċans tagħkom li terbħu prodotti grazzi għal Teljen. Jekk tipparteċipaw tridu tirrispondu domanda sempliċi ħafna li ssibu fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u jekk tirrispondu tajjeb grazzi għal Teljen toħorġu rebbieħa. Qed nistenna ir-risposta tagħkom. Idħlu fil-paġna ta' Facebook ownbonici.tv u għazlu r-risposta li taħsbu li hija tajba. Jien nawguralkom is-sera tat-tajba l-lejl it-tajb ngħid grazzi lil Zara li ħadu ħsieb jipprovdu lil ħwejjeġ u niltaqgħu għada fit-8 Saħħa, niltaqgħu. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Collioure Greek yogurt. This is the new Seat Arona At Continental Cars. Esprit. Sterimar, nifsa ħjar, ħajja ħjar. St. Thomas Hospital. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.